L-Arċisqof ta' Malta biddel il-Fondazzjoni tal-Abbazija di Sant'Antonio della Navarra f'menju à la carte u ħalla r-riedni tal-assi tal-fondazzjoni fidejn spekulaturi u avukati bla kuxjenza li jridu iżjed minn dak li diġà għandhom u jmexxu bi stil feudali. Dan sostnietu familja mill-qala mal-Gazzetta Malta Today wara li ġiet ordnata tiżgombra minn art tal-fondazzjoni li fuq l-Arċisqof ta' Malta Charles Scicluna kellu dritt jaħtar amministratur li iżda mbagħad dar-riedni b'mod assolut fidejn l-avukat Patrick Valentino għas-somma ta' darba ta' 200,000 euro. Fl-aħħar appell mill-familja mill-quta lill-Arċisqof biex intervjeni u jsewwi dik meqjusa bħala ħsara li għamel b'deċiżjoni li ħa fuq il-ħatra ta' rettur tal-fondazzjoni intqal li Monsinjur Scicluna għandu jneħħi lil Valentino bħala amministratur bl-istess seta li kellu biex poġġih fil-kariga. Mhux biss għandu dmir jagħmel hekk imma għandu obbligu morali, saħqet il-familja mill-qala li issa spiċċat b'ta' fuqha senduqa u mistennija ddaħħal appell minn din id-deċiżjoni li ġabet ir-reazzjonijiet ta' bosta anke għax hemm bosta familji oħrajn partikolarment fil-qala stess u Nadur Fawdex li jistgħu jispiċċaw bl-istess destin. Mal-ġurnalist Matthew Vella l-familja saħqet li r-rinunzja li għamel l-Arċisqof kienet deċiżjoni żbaljata għax tat il-kontroll lill-avukat Valentino li tiħallih sempliċement jgħaddi l-artijiet tal-abbazija b'mod perpetwu lil kumpanija Caravan li fija hemm l-eks maġistrat Denis Montebello, l-avukat Carmel Gallia u l-familja Stanjo Navarra, meqjusa bħala l-eredi ta' Cosmano Kumbo Stanja Navarra, il-mara nobli li wafqet il-fondazzjoni. Fuq din il-kwistjoni anke l-Prim Ministru tkellem b'mod ċar u sod favur ir-residenti u kontra dawk li sejħilhom bħala ħniżrijiet minn min fetaħ proċeduri għaskapitu taż-żgħir. Min-naħa tiegħu l-Arċisqof Scicluna kien qal li ma kienx jaf li l-art se tiġi żviluppata qabel ħad deċiżjoni li jirrinunzja drittijiet tal-Arċidjoċesi fuq il-fondazzjoni li tamministra l-artijiet. Monsinjur Scicluna kien anke ffaċċat bi protesta b'kartelluni barra l-Kurja fil-Furjana. Bil-kartelluni jaqraw ir-rajt ta' fana fħaq lil pup, tradiena u referenzi li l-Arċisqof bih l-interessi tan-nies għal 200,000 euro, numru ta' nies kienu wrew l-adab tagħhom għad-deċiżjoni tal-Arċisqof. Sissa l-Arċidjoċesi kummentat biss b'sempliċi risposta b'email wara li kien dan l-istazzjon li staqsa l-mistoqsijiet u l-isqof awżiljaru Joseph Gallia Kurmi ma rridx jieġeb fuq il-mikrofonu ta' One News. Il-Kurja da tgħid li ma kienx taf li kienet ħad tiġi żviluppata din l-art. Il-mistoqsijiet lill-uffiċċju tal-medja u jkollkom ir-risposti. Familja m'għandekx xi tgħidulhom f'dan iż-żmien festiv. Tajjeb. M'għandekx xi tgħidulhom dan familja eċċellenza f'dan iż-żmien festiv li jinsabu ovvjament dan l-inkwiet fuq rashom. Le, qed ngħid lilek jew mhux il-familja lilek. Familji ħajġu affettwati fl-aħħar mill-aħħar bħala ġurnalist għandi mistoqsijiet. Mela li għandek is-saqsi bħala ġurnalist għandek is-saqsi però ibagħthom fil-ħin tajjeb biex ikollok ir-risposta tajba. Ibagħthom lill-uffiċċju tal-medja. B'email l-Arċidjoċesi wieġbet biss li tempatizza mal-familji u warbet għal kollox mistoqsijiet dwar x'beħsiebha tagħmel biex tirrimedja s-sitwazzjoni. Min-naħa l-oħra familja li għamel nhar il-kunċizzjoni l-isqof Tawtex kien ċar ħafna fi kliemu. Sfida tagħna li qabel ma niddeċiedi, qabel ma naġixxi nistaqsu ngħid. Mhux dak li jaqbel li biss. Imma lill-oħrajn kif se nolqothom. Lill-oħrajn kif se nweġġaħħu.